F'Manuel Island nhar il-ġimgħa se tkun qed titlaqqa l-Konferenza Ġenerali tal-Partit Laburista li tagħlaq bl-indirizz tal-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela. Din il-Konferenza Ġenerali se tkun qed titlaqqa fl-isfond tal-eżerċizzju ta' konsultazzjoni li xpruna l-Partit Laburista permezz tal-Mittidea. Fil-fatt propju nhar il-ġimgħa li għadda waqt business breakfast organizzat mill-Partit Laburista, il-Prim Ministru għadda messaġġ li fih għamel enfasi fuq it-tiġdid mhux biss fl-istrutturi tal-partit iżda anki fil-ħsieb. Il-dokument Mittidea issa jinsab għal konsultazzjoni u jippreżenta proposti f'għaxar oqsma. Il-deputat mexxej l-affarijiet tal-Partit Laburista Daniel Mikallef qal li din il-konferenza ġenerali hija importanti għal Partit Laburista li jinsab fil-Gvern iżda teħares il-qudiem fil-proġett politiku tiegħu. Hija konferenza importanti, għaliex inna biex nagħmlu hemm affarijiet pendenti, inkluż riformi fl-istatut, inkluż anke affarijiet relatati ma' skadenzi anke tal-Kummissjoni Elettorali, imiktar minn hekk hija konferenza li ħatibgħat messaġġ politiku anke fl-isfond tal-eżerċizzju tal-Mittidea bħala direzzjoni l qudiem aħna bħala partit li minkejja qed fil-Gvern huwa partit iffukat fuq il-viżjoni tiegħu għal ġejjieni ta' dan il-pajjiż. Il-deputat mexxej tal-Partit Laburista saħaq li l-Konferenza Ġenerali se tkun qed issir skont protokolli tal-awtoritajiet tas-saħħa. Nibgħat messaġġ ovvjament li tkun qed segwina ħankunu qed insegwu protokolli stretti in line ovvjament mal-regolamenti u mal-liġijiet tas-saħħa sabiex nissalvagwardjaw is-saħħa pubblika. Il-Konferenza Ġenerali tal-Partit Laburista se tkun qed tixxandar fuq dan l-istazzjon.